Raġel ta' 92 sena u għal 75 vittma tal-coronavirus f'pajjiżna sissa il-mewta tiegħu tħabbret mill-Ministeru tas-Saħħa fi stqarrija fejn spjega li r-raġel ittestja pożittiv fil-ħamis li għadda u sfortunatament tilef ħajtu jumejn wara fl-isptar Mater Dei. Din il-mewta tfisser ukoll is-26 waħda fl-aħħar 15 f'pajjiżna. B'rabta mal-ammont ta' vittmi dejjem jiżdied il-ġimgħa, il-professur Charmaine Gauci spjegat li huwa fid-dmir tagħna li neħdu ħsieb is-sitwazzjoni u li mhux dawk imsejħa bħala vulnerabbli biss huma f'riskju ta' komplikazzjonijiet. Kien ħarsu lejn l-imwiet, sfortunatament il-numru ta' mwiet ukoll qiegħed għoli għall-popolazzjoni tagħna rridu nieħdu ħsieb għandek ukoll persuni li jista' ma jkollhom l-ebda kundizzjonijiet li poġuhom iktar vulnerabilità li wkoll huma jistgħu jekk jaqbadhom il-COVID ikollhom ukoll komplikazzjonijiet. Sa dan it-tant il-Ministeru tas-Saħħa ħabbar li fl-aħħar 24 siegħa pajjiżna reġistra 146 każ ġdid biex bekk il-każi attivi ammontaw għal 1966 dan filwaqt li bejn il-ġimgħa u s-sibt fiequ 168 persuna. Min-naħa l-oħra mill-129 każ li tħabbar il-ġimgħa 19 kienu qraba ta' persuni li ttestjaw pożittivi preċedentement, 17 kienu każi mill-post tax-xogħol, 11 oħra kellhom kuntatt dirett ma' persuni pożittivi u 7 minn attivitajiet soċjali. Dan ifisser li 75 persuna ma kellhomx idea minn fejn jew mingħand min ġew infettati bil-virus. 8 xhur ilu f'pajjiżna faqqa l-ewwel każ pożittiv ta' coronavirus u issa f'pajjiżna ġew reġistrati 7256 każ. Minnaħa l-oħra b'mod partikolari mill-bidu tas-sajf l-awtoritajiet tas-saħħa appellaw lill-Gvern ta' Abela sabiex jieħu azzjonijiet deċiżivi b'lan li titrażża l-imxija tal-COVID-19 fix-xtutna u nżommu s-saħħa tal-poplu Malti u Għawċi l-ewwel u qabel kollox. Issa pajjiżna teħabbat wiċċu ma' dik li qed tissejjaħ bħala t-tieni mewġa tal-pandemija, mewġa illi l-awtoritajiet avżaw u għadhom jisqu x'piż tista' tixħed fuq il-poplu, mewġa illi ttieħdet b'leġġerezza assoluta mill-Prim Ministru Abela. Kif inhu previst huwa li n-numru tal-każijiet ħajbqgħu tilajn. Dinna fuqha. T-tieni wave dejjem kien hemm ħafna iktar każijiet li jkunu pożittivi u anka ta' imwiet. Din hija xi ħaġa li jekk tħares lejn l-istorja f'kull pandemija. Semajt ħafna t-tieni mewġa u mhux it-tieni mewġa, l-mewġ fil-baħar qiegħed. Francesco Catania, għal Net News.